Il-forum tal-Unions Maltin li fihem inkluż il-Union tal-Piloti, tal-Inġiniera u tal-Cabin Crew tal-Air Malta, flimkien mal-General Workers Union, appellaw lill-management tal-kumpanija u lill-Gvern sabiex tinstab soluzzjoni aċċettabbli u tiġi salvata l-Air Malta. Nhar il-ġimgħa dawn ser ikunu jorganizzaw mixja ta' dimostrazzjoni sa qudiem Kastilja u għalli qed jistiednu l-ħaddiema kollha biex jingħaqdu mal-ħaddiema tal-Air Malta. Aħna għal żewġ raġunijiet se nagħmlu għad id-demostrazzjoni. Waħda il għaliex irridu nissalvagwardaw l-impjiegi tal-ħaddiema kollha u fosthom hemm 3 unions li qegħdin fil-forum u rridu wkoll nagħmlu demostrazzjoni għax aħna nsalvaw l-Air Malta rridu. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb qal li mhux sew li l-ħaddiem jispiċċa l-ħarruf ta' sakrifiċċju u appella l-ħaddiema jattendu għad-dimostrazzjoni ta' nhar il-ġimgħa. Illum bidna li ħankunu il-unions affiljati fil-forum, il-unions tal-Air Malta fil-forum, flimkien ma' General Workers Union li ħan organizzaw di dimostrazzjoni aħna tinsejħula favur l-Air Malta u favur il-ħaddiema. Għala favur l-Air Malta għax aħna rridu l-Air Malta tibqa' għaddejja fl-interess tan-nazzjon u tal-ħaddiema. U wara fl-interess tal-ħaddiema għax aħna ma rridux il-ħaddiema jispiċċjaw il-ħaruf tas-sagrifiċċju fil-kwistjoni tal-Air Malta. Dominika Zoppardi mill-Unjoni tal-Piloti qal li l-Union tiegħu għamlet bosta suġġerimenti ta' kif l-Air Malta tista' tqum fuq saqajja. Iżda ta' issa il-Gvern baqa' ma tomx risposta. Għalhekk se jistennew sena l-erba' li ġej biex jieħdu deċiżjoni finali dwar l-istrajk tas-Sibt qal Zoppardi. U għatkellem dwar l-ispejjeż tal-Air Malta u kif dawn qed jiżdiedu l-aktar bil-piżijiet li qed timponi fuqhom l-MIA fejn biex il-piloti jitwasslu sat-terminal il-linja nazzjonali tal-ajru qed tintalab tħallas.